Min hawn u 7 xhur oħra jirritorna l-Festival Kanzunetta Maltija bit-titlu Mużika Mużika. Nħabbar it-tnejn fil-għaxija fejn ġie spjegat li l-festival ser kun qed jiġi organizzat bejn it-18 u l-20 ta' Marzu 2021. Il-festival, iddedikat kompletament għal mużika Maltija, ser jittella f'Dar il-Mediterran bil-parteċipazzjoni tal-Orkestra Filarmonika Maltija illi ser tkun qiegħda ddoqq il-mużika tal-kanzunetti parteċipanti b'mod dirett. Fil-jiem illi ġejjin ser ikunu qed jinfetħu s-sottomissjonijiet tal-kompożituri Maltin fejn ġie spjegat li l-kompożituri m'għandhomx limitu ta' kemm il-kanzunetta jistgħu jissottomettu. Wara li s-sottomissjonijiet jalqu grupp ta' ġurija mmexxi minn nutar ser ikollhom jażlu l-aħjar 35 kanzunetta fejn sussekwentament minn dawn iridu jintgħażlu 20 waħda. Ġie spjegat li fl-ewwel serata ser ikun hemm eżibizzjoni tal-20 kanzunetta fejn l-għada. Is-serata ser tkun dedikata kompletament f'taħlita bejn kantanti moderni u leġendi tal-passat. Dan hekk kif ser ikunu qed jiġu preżentati duetti b'interpretazzjonijiet varji ta' kanzunetti Maltin magħrufa. Kejja dan kollu ġie spjegat ukoll li s'issa għadhom ma jafux min ser ikunu dawn il-kantanti li ser ikunu qed jiġu mistiedna jikkantaw fid-duetti. Sabiex fis-serata finali mill-20 kanzunetta jiġu eliminati 8 b'12 waħda jissiltu għal premju finali. Ta' min wieħed jinnota li ġie enfasizzati li r-rebbieħ mhux ser ikun il-kantanti jew kantanta iżda il-kanzunetta. Il-premju rebbieħ huwa dak ta' 10,000 euro.